Jiena Charming. Il-Prinċep Charming. U jiena Kamillu. Iskot, Sorry. li Snow White? Ommi maħx namilla li Snow. Attaħħa, nigrifa, poġġja bej toast, un poġġja bej snin. Isma Charming, jien nistanti jabewsa li Snow. Kont se ngħidlek x'tagħmel? Dik tiegħi biss. U għamilli pjaċir, tindaħax bejnietna l-kbar. Imma jiena kbir jaħsra. Okay, sorry, jiena żgħir. Ek mela. Jekk tidu tkunu tafu iżjed, se jiġri bejni u bej Snow White. Ejja waraw il-pantomima tagħna. Ta' Action Productions. Snow White u l-maġija, fil-foresta tal-fantazija. Li se ssir fis-7 ta' Diċembru, fis-7 ta' filgħaxija, fit-8 ta' Diċembru Fis-7 ta' filgħaxija wkoll. Sorry. u fit-9 ta' Diċembru, fl-4 ta' wara nofsinhar. Bilħa, diħa ssir fit-teatru Dummik il-Xerri taħazzem Buċ. Erġa' ndaħal darbohra u taqlaħħa ġo snienek. Biex tibbukjaw ċemplu fuq 79-33-72-73. Narawkom. Ejja warawna taħa taraw l-istorja ta' Snow White. Imxi buffu ħammorru. Issa Imxi! Imxi!